L-ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Fil-5 ħadd ta' Randan nisimgħu dwar ir-rakkont tal-qawmien tal-Azzu. Iż-żejt huwa simbolu tal-fejqan u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Fil-kultura Ludija, iż-żejt kien jintuża biex jippreparaw il-ġisem għad-difna. Insibu wkoll li fit-Testament il-Ġdid, id-dixxipli kienu jużaw iż-żejt biex ifejqu l-morda, li fil-Knisja Kattolika għadna nagħmluha sal-lum bis-sagrament tal-Grisma tal-Morda, għax nemmnu li ż-żejt imqaddes isaħħaħ l-ispirtu u l-ġisem, kif ukoll jaffer id-dnubiet. Naraw ukoll li ż-żejt kien jintuża għal dawk magħżulin minn Alla, bħal meta il-profeta Samuel dilek lil David biex ikun re. Fil-Knisja Kattolika dan iż-simbolu naraw fl-ordinazzjoni tal-qassisin, fejn jintuża ż-żejt bħala simbolu ta' konsagrazzjoni u barka, għax qed ikunu jagħtu ħajjithom lill-mulej mibgħuta fl-evanġelizzazzjoni u għall-akkumpanjament fil-Knisja. Fis-sagrament tal-Grisma nemmnu li bid-dilka taż-żejt nirċievu l-qawwa speċjali tal-Ispiritu Santu. Għal ħafna minna però għaddew ħafna snin minn rċivejna l-Grisma u faċli ninsew li l-Ispiritu Santu għadu jgħixu fina. Kultant forsi naħsbu li qegħdin wisq il-bogħod minn Alla biex nerġgħu immorru għandu. Jew forsi hemm partijiet f'ħajjitna li nikkonsidrawhom bħal mejta, jew bla tama li qatt jistgħu jkunu aħjar. Saħansitra naslu nemmnu li dawn saru parti mill-identità tagħna. Iżda Ġesu bil-poter tiegħu fuq il-mewt jiġi b'qawwa li tkisser il-ktajjen ta' dak li jxekkilna. U dan iseħħ biss jekk noffrulu d-djufijiet tagħna. Bħalma Ġesu fetaħ il-qabar tal-Lazru, jista' wkoll iġib ħajja fejn hemm il-mewt f'ħajjitna. Il-mumenti ta' disperazzjoni jistgħu jsiru sors ta' tama ġdida, jekk inħallu l-Ġesu jaħdem fina, anke jekk il-proċess ta' tiġdid jista' jieħu żmien. U hawn forsi jqumu d-domandi, għala Ġesu ħa 4 ijiem biex qajjem lil Lazru mill-mewt, ma setax qajmu mill-ewwel. U bl-istess mod, għala ma jgħinix fid-diffikultajiet tagħna mill-ewwel. Mhumiex mistoqsijiet faċli u forsi tweġiba mhux dejjem ċara jew komda. U għan fin tidħol il-fidi. Alla għandu stampa sħiħa ta' ħajjitna. X'nista' noffrilu minn ħajt il-Ġesu biex ma nibqax inġor il-pies waħdi, ħalli jġib il-ħajja fejn hemm il-mewt u t-tama fejn hemm id-disperazzjoni.